Mela, l-għodwa tajba u merħba bikom, grazzi tal-li ġejtu intom hawnhekk fis-sala tal-Istitut Kattoliku l-lun il-11 ta' April, il-ħamis lejlet il-Festa tad-Duluri. Illum għandna programm sħiħ ta' Poloz, nselmu wkoll lil dawk li qed iseguna minn fuq l-internet. Allun għandna il-Poloz tal-għażla, it-tieni polza, kemm għall-bniet għas-subien tal-ewwel sena sekondarja, għall-bniet u s-subien tal-ewwel sena primarja u fl-aħħar ikonna wkoll il-polza għall-bniet tal-tieni sena kindergarten. Il-programm tal-lum jinqasam allura f'diversi partijiet. Nibdew issa dolodu billi nitolbu ftit flimkien, nagħmlu preżentazzjoni ċkejkna, għandna polza ċkejkna wkoll u mbagħad nagħtu bidu għall-polza ta' dolodu l-ewwel waħda. Konna bżonna l-polza daqsxejn il-parteċipazzjoni ta' tnejn minnkom li qegħdin hawn magħna l-Istitut Kattoliku l-Furjana biex ittellaw il-polza. Xi ħadd idawwar l-urna u xi ħadd idaħħal idejh fl-urna tajjeb, daqsxejn parteċipazzjoni tagħkom. Aħsbu daqsxejn minn sa jkun daqsxejn nixtiequ jkollna żewġ volontarji tajjeb. Ħanibdew billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Inġbarna mulej sabiex nagħmlu passi ieħor f'dan il-proċess daqsxejn twil, sabiex dawn it-tfal jiġu allokati skejjel li minn dawk li għandna u dawk li jistgħu jażlu għalihom il-ġenituri tagħhom. Nixtiequ qabel l-aktar ħaġa importanti mhux tant biss hija l-għażla tal-iskejjel, imma wkoll il-formazzjoni li jieħdu daw it-tfal, il-formazzjoni li jieħdu mid-djar u l-formazzjoni li jieħdu anke mill-iskejjel. Għalhekk nitolbu għall-ġenituri u dawk il-familjari li jgħinu fil-formazzjoni ta' tfal fil-qasam tal-familja, nitolbu wkoll għall-edukaturi kollha fl-iskejjel kollha sabiex daw it-tfal jikbru u jilħqu l-potenzjal kollu tagħhom. Għada nagħmlu l-festa tal-Madonna tad-Duluri li kienet mas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu anke fil-mumenti ibsin, meta kien anke huwa fuq is-salib fejn huwa miet, nitolbuha biex tkun hija magħna wkoll fil-ħajja tagħna u anke meta jkollna mumenti ibsin. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u malna tlapalina mitinbi, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Ġesu Giuseppi Marija jitolbu għalina, fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Issa nħalli f'idej is-Sinjurellu sabiex tagħmel il-preżentazzjoni. L-għodwa tajba lil kulħadd. Mela, kif qalilkom Father Charles, qabel ma aħna se ngħaddu bil-sekwenza ta' Poloz tal-għażla għandna polza żgħira marbuta mal-Form 1 Girls. Dan il-kriterju jipprovdi, intom meta tħarsu lejn regolamenti f'Table 5 fejn taraw il-lista ta' skejjel li jkunu qed jiftħu f'dak il-livell. Jafu notajtu li konna ċertu skejjel hawnhekk qed nitkellem għall-Form 1 Girls li f'dik it-tabella juru 0, ġifieri mhijiex sena ta' tħula lihom. Case in point hija St. Joseph Bla tal-Bajda li fir-regolamenti qed turi 0. Imma ikollok ċirkostanzi sew ta' tfal tal-impjegati kif ukoll tal-aħwa din id-darba fir-rigward tal-aħwa li jinqabdu f'sitwazzjoni fejn għandhom diġà wilt li tattendi St. Joseph Bla tal-Bajda waslu issa bil-tieni wilt u jagħmlu applikazzjoni taħt il-kriterju tal-aħwa xorta. Imma wieħed ma jistax jieħu dak il-post għax m'hemm l-ebda post x'intela f'dik l-iskola. Aħna nilqawhom dan l-applikazzjonijiet għaliex jekk xi ħadd jikkanċella minn dik l-iskola u qed nitkellmu fuq St. Joseph Bla tal-Bajda, ikonna diġà l-polza lesta għal min ikun applika bejn il-kriterju tal-aħwa biex jimla dak il-post. Allura se nkunu qed nibdew biha dina hawnhekk kull ma għandna huwa żewġ applikanti, il-1384 Borch Formston, Rihanna, u 2575 Ebejjer Jade. Dawna ġew informati bit-telefon il-bieraħ li se tkun qed tittella din il-polza u se tkun anki live stream. Ġifieri jekk mhumiex qegħdin hawnhekk żgur qegħdin jarawna mid-dar. M'għandna bżonn għajnuna ta' xi ħadd biex sempliċement polza żgħira bejn tnejn żewġ applikanti. Viva, mela. Tella waħda biss u hija m'għandniex fiex nitfixklu. Kemm it-tella waħda, Sinjura. U tella l-oħra wkoll issa għandna n-nuċċali. Mela l-ewwel wieħed huwa it-2575
Ebeyer Jade. U t-tieni huwa il-1384 Borge Formston Rihanna. Dawn il-ġenituri ta' dawn l-applikanti jiġu kuntattjati jekk traskorrendo jirriżulta xi post vakat hemmhekk. Fejn jidħlu ċirkostanza tal-Form 1, hawnhekk fejn jidħol il-Form 1 Girls ukoll għandna pending availability persuna waħda, applikanta waħda għall-iskola ta' St. Francis ta' Slima, edha waħda ma' l-ebda polza xwieħed jgħajjad, li l-sinjura ngħidula wkoll jekk meta jkun hemm di ċirkostanza ta' postijiet li jistgħu jitbattu St. Francis Slima nkunu qed nikkuntattjawha. U fejn jidħlu s-subien, ħanaqleb naqra s-subien ħalli nagħlqu dal-istadju tal-pending availability, l-istess ċirkostanza bħal għandna fir-rigward tal-Form 1 Girls għandna fejn jidħlu l-Form 1 Boys. Għandna applikazzjoni waħda fejn tidħol l-iskola ta' St. Augustine u l-ġenituri tagħhom tat-tifel jekk qegħdin isegwu qegħdin waħedkom f'din is-sitwazzjoni jekk jinqala post jiġi post vakat hemmhekk inkunu qed nikkuntattjawkom fir-rigward ta' seminarju hemm iżjed minn applikazzjoni waħda. Inqabadna b'ħafna polots xulxin ma l-ewwel ċans se nkunu qed insejħulkom l-uffiċċju biex nagħmlu polza bejnietkom fil-preżenza ta' xulxin ħalli nkunu qed nistabilixxu r-rank order bejnietkom biex każomaj jinqala post jitlaq xi ħadd mis-seminarju jkollna x-xogħol diġà lest u nkunu nafu l-min għandna ngħidu l-ewwel. Dejjem l-affarijiet isiru fil-preżenza ta' xulxin dik nitolbu li kollha tkunu preżenti. Se ngħaddu għall polza tal-għażla u x'inhi l-polza tal-għażla. Għal minnu familjari mal-proċess, il-polza tal-għażla forsi tafu l-lum polza biss, għandek il-kelma polza. L-għażla se tkun qed issir iktar il-qoddim u min se jieħu sem fil-polza tal-għażla. Il-ġimgħa l-oħra kellna il-polza tal-applikanti oħra dawk li ejja niddiskrivuhom bħala dawk li qed jibdew it-triq mill-bidu, il-kriterju tlieta. U meta tellajna il-polza qabel ma tellajnija qed nitkellem għal Form 1 Girls, dikinhar ħabbarna li wara li kienu ħadu posthom dawk tal-ewwel kriterju u ħsibna wkoll għat-tfal li għal-bniet li se jkunu ħerġin minn Teresa Nozzo kif ukoll applikazzjonijiet tal-kriterju G, 1G, tfal ta' impjegati fi skola oħra differenti minn fejn jaħdem il-ġenitur, aħna lill-applikanti oħra konna f'pożizzjoni wara li tagħmel il-minuses kollha noffru 26 post. Dawk is-26 irritornajna l-uffiċċju, inkunu informajna wkoll li dawk li kienaw u li segwew il-kull min kien involut f'din il-UTF applikazzjoni li meta kif ngħidu aħna niddiskrivu aħna naħdmu s-somom, inkunu qed nagħtu każ ukoll ta' twins. Għax jekk titla' waħda minn twins tkun tiġbed lill-oħra. Anki jista' jkollok tifel u tifla. Hemmhekk f'dak il-każ fil-homework li għamilna tal-Form 1 Girls kienna ċirkostanza waħda. Sfortunatament dawn ma marrux tajjeb fil-polza, allura biex ngħidlek ġie rritornat post. Allura l-aġġustament sar li minn 26 dawn saru 27 il-bieraħ ġiet ngħidha dik li telat is-27 post li ġiet informajnihom li fl-aġġustament minn 26 illum se jkun hemm 27 taħt applikanti oħra. Magħhom żdiedu il-bniet ta' skola bla kontinwità ukoll tal-1G u llum fl-urna permettu li nħares lejn l-lista xi-figuri huma ħafna il-ħin kollu għandna 52. Mela kif ħabbar Father Charles il-ġimgħa l-oħra. Oriġinarjament fir-regolamenti kienu qed jidhru l-iskejjel ta' St. Monica Gżira u St. Monica Gżira u Our Lady Immaculate. Biżvilupp Sacred Heart se tkun qiegħda tkabbar fir-rigward tal-klassijiet, allura hemm numru ta' postijiet li jridu jintlew Sacred Heart. Mela l-għażla, meta aħna morru għall-għażla ta' skola se jkun hemm St. Monica Gżira, Our Lady Immaculate u Sacred Heart. Issa, naturalment torġu minn hawnhekk bin-numru għal min qiegħataw u anki dawk li qed isegwu mid-dar u nibdew nitqabdu. U aħna naf x'jien ngħid meta nitqabdu. X'imi sissa hija l-għażla.
l-għażla tal-Form 1 Girls mhijiex qabel it-8 ta' Mejju. U se ssir Teresa Nuzzo fl-4 ta' wara nofsinhar, jaħbad l-4. Allura intom tibda tikber l-ansjetà, kemm fadal postijiet f'dik l-iskola, kemm f'dik u kemm fl-oħra. Din l-informazzjoni jekk joġobkom taslilkom titlaq mill-uffiċċju ġimgħa qabel ma tmorru għall-għażla ta' 8 ta' Mejju. Ġifieri mhux għada. U laqqas kif eżattament wara l-għid. Ġimgħa qabel it-8 ta' Mejju mill-uffiċċju tasal il-korrespondenza. Għandkom li l-kull min għandu jattendi għall-għażla ta' skola, infamukom ċertu affarijiet u jkollkom breakdown. Skola, kemm fadal postijiet. Jekk hemm xi diffikultajiet, u forsi bniedem jixtieq isaqsi xi ħaġa, issa l-waqt. Barra hemm ukoll timetables kind of ta' open days. L-iskejjel li jkunu qed jorganizzaw open days. Il-lista sħiħa qiegħda fuq il-website tal-Kurja. Wieħed għandu you're more than welcome li tieħdu kopja minn hemmhekk hemm anki il-posters. Dawn huma attivitajiet li jorganizzaw l-iskejjel, ġifieri aħna nkunu qegħdin waslulkom din l-informazzjoni. Ix-xogħol isib ħafna attenzjoni, nagħmlu l-mutana biex ma jinqabes ħadd, xi jsir jekk alla ħares qatt xi ħadd xi applikazzjoni taqpa barra. Definitivament ma nkunux nistgħu nħassru din il-pozza nerġgħu nsejħu nerġgħu nagħmlu pozza għal kulħadd. Imma il-ġenituri ta' dik l-applikanta jissejħu l-uffiċċju u ssirilhom polza lihom. Hawnhekk qed nitkellmu f'element ta' units u ta' tens. Sewwaq ngħid Father Charles għax fil-deċitament nibda nħawat minn liema numri jridu jażlu miż-0 san-9 biex jiffurmaw il-unit u hawnhekk kull ma għandna miż-0 sal-5 għax kif għattilkom hemm madwar 50. Itellaw numru minn dawn u jkunu qed jiffurmaw in-numru tagħhom. Każomaj, meta niġu għall-għażla ta' skola definittivament se jkun hemm ħadd ieħor bl-istess numru jekk niġu b'sitwazzjoni li resqu it-tnejn mal-mejda kif suppost, imma fadal post wieħed f'xi skola partikolari hemmhekk f'dak il-ħin issir polza bejniethom it-tnejn. Naħseb ippruvajt niftakar dak kollu jekk joġobkom inqiegħataw ixerret il-kelma dik l-imbirka ittra biex tmorru għall-għażla ta' skola ma titlaqx mill-uffiċċju mhux qabel ġimgħa ma tmorru għall-għażla ta' skola jekk joġobkom. Grazzi. Nixtiequ nistiednu l-volontira daqsxejn xi żewġ volontira, jess għandna sinjura għandna xi ħadd ieħor forsi. Xi ħadd ieħor, jess għandna oħra wkoll, grazzi. Tuħom applaus, sinjuri, xej koraġġament. Mela, għaddi għamelja. Mela, jispjegalhom sa jagħmlu xi ħadd se jibda jdawwar l-urna, xi ħadd idaħħal idejh fl-urna. Importanti li fl-urna biss tittella waħda biss tajjeb. Dana. Eventwalment ukoll dik l-informazzjoni li nibatulkom id-dar f'dak l-istess żmien ukoll interlawa fuq il-website, ġifiri dak li ikun jista' jara wkoll fuq il-website, tajjeb. Fakkarkom li l-appuntament li jmiss fejn huwa importanti li tiġu intom il-ġenituri huwa it-8 ta' Mejju. It-8 ta' Mejju kif qaltilkom fl-4 ta' wara l-ofsinhar ġewwa l-iskola ta' Teresa Nuzzo il-Marsa. Daw il-tfal li ħantellaw kollha llum intom il-ġenituri tażlulhom l-iskola dakinhar it-8 ta' Mejju. Issa ħanibdew tila l-ewwel waħda. Unibdew. Ekku, sinjura tellat l-ewwel waħda, sa niftħuha tista' tella n-oħra sinjura u tiftħi n-oħra. Thank you. Mela l-ewwel waħda hija il-1914 Tabone Angelique. Jekk joġobkom nikkontrollaw naqra l-wieħda, ħalli nirrispettaw s-sentimenti ta' kulħadd. 1384 Borch Formston Rihanna. 1911 D'Amato Tea. 1473 Briffa Faith. 6628 Chapara Maya.
7916 Caruana Maraya. 1889 Wilson Sion. 7053 Debono Janin. Għanda oħta tapplika wkoll fil-year 1. 1815 Formosa Lea. 1798 Abela Emily. 5691 Bedzina Linnea. That's it. 5543 Cardona Katrina. Sergio jinqraw. Form 1 girls. Number 1, 1914 Gabone Angelique. 2, 1384 Borch Farms Rihanna. 3, 1911 D'Amato Tea. 4, 1473 Briffa Fate. 5, 6628 Chaparamaya. 6, 7916 Caruana Maraya. Number 7, 1889 Wilson Cian. 8, 7053 Debono Jane. 9, 1815 Formosa Lea. 10, 1798 Abela Emily. 11, 5691 Bedzina Linnea. 12, 5543 Cardona Katrina. 1810 Manjon Kea. 1882 Karabot Gwen. 5520 Gat Katrina Irish. Għanda uħta uħuwat japplikaw fil-year 1 u kinder 1. Hu tal-subin naħseb. 1817 Mallija Amy. 6948 Vella Maya. 7650 Cappello Laura. 1844 Patch Joanna. 1339 Mallia Elenia. Għanda uħta t-applika wkoll fil-Form 1, naħseb huma twins. 1804 Aġus Maja. 1981 Aġus Jael għanda huwa t-applika fil-Form 1. Daqsek. 2543 Caruana Fate Destiny. 2689 Patch Kesia. Number 13, 1810 Manjon Kea. 14, 1882 Karabot Gwen. 15, 5520 Gat Katrina Irish. 16, 1817 Mallia Amy. 17, 6948 Vella Maya. 18, 7650 Cappello Laura. Number 19, 1844 Patch Joanna. 20, 1339 Mallia Elenia. 21, 1804 Aġus Maya. 22, 1981 Aġus Jael. 23, 2543 Caruana Fate Destiny. 24, 2689 Patch Ketia. 5610 Ben Saad Sebil. 5805 Vella Erasia. 1299 Brigulio Aristea. 2512 Sammut Jolis. Għanda oħta t-applika fil-year 1. 5755 Buġeja Riana. 1340 Mallija Ilonia. Għanda oħta t-applika fil-Form 1 ukoll. 508 Magri Gaia.
5703 Mikallef Kajlin. 1896 Chappara Michela. 5637 Kassar Faith Anuk għanda huwa japplika fil-year 1. 1793 Buhajar Krista. That's it. 5600 Sultana Kaili. Number 25, 5610 Ben Sad Selsebil. 26, 5805 Vella Erazia. 27, 1299 Virgulio Aristea. 28, 2512 Sammut Jowlis. 29, 5755 Bujeya Riana. 30, 1340 Mallia Ilonia. Number 31, 508 Magri Gaya. 32, 5703 Mikallef Keilin. 33, 1896 Chappara Michela. 34, 5637 Kassar Faith Anuk. 35, 1793 Buhajar Krista. 36, 5600 Sultana Kaili. 1841 Tonna Maraya. 1845 Polidano Francesca. 5686 Kirkop Hena. 5589 Zarb Anastasia għanda huwa japplika fil-Form 1. 6239 Gat Kira Marie. 5581 Vella Sara. 5736 Vella Carla. 5523 Mallia Maria Francesca. 2828 Zammit Ilenia. 2618 Gauchi Ember. 5546 Churchina Carla. 1707 Guder Isabel. 5689 Borge Haley. 5693 Ketkuti Martina. 2032 Aquilina Almikaya. 1905 Gerada Shazeria. Number 37, 1841 Tonna Maraya. 38, 1845 Polidano Francesca. 39, 5686 Kirkop Hena. 40, 5589 Zarb Anastasia. 41, 6239 Gat Kira Marie. 42, 5581 Vella Sara. Number 43, 5736 Vella Carla. 44, 5523 Mallia Maria Francesca. 45, 2828 Zammit Ilenia. 46, 2618 Gauchi Ember. 47, 5546 Churchina Carla. 48, 1707 Guder Isabel. Number 49, 5689 Borge Haley. 50, 5693 Ketkuti Martina. 51, 2032 Aquilina Almikaya. 52, 1905 Gerada Shazeria. Spiċċajna dina l-ewwel polza tal-għażla, ninformawkom li probabbilment il-lejlek mhux il-lejla da filgħodu daw ir-riżultati jkunu wkoll fuq il-website tal-Kurja. Nfakkarkom nerġa' li fit-8 ta' Mejju issir l-għażla tal-iskola u ftit ġranet qabel ftit, imma mhux ħafna, ftit ġranet qabel tkunu tafu kemm għandna postijiet kull skola biex intkom tkunu tistgħu tippreparaw għall-għażla tagħkom. Sa dan it-tant tistgħu wkoll taraw iżuru l-iskejjel dawk li ħajkollhom l-Open Days. Minn hawn ftit ieħor nagħtu bidu għall polza tas-subin tal-għażla tal-Form 1 ukoll.
Nirringrazzjaw iż-żewġ sinjuri li għamlu ta' volontira u li tellaw il-polza. U nirringrazzjaw it-tim ta' Father Stefan mill-Media Center li trasmezza din għal-polza u t-tim ta' segretarjat li ħassib jorganizza dan is-servizz. Grazzi lil kulħadd. Dawk il-ġenituri li għadhom kemm waslu